li aħna Maltin hija xi ħaġa imprezzabbli u m'għandux jitpoġġiela valur fuqha. U dan kien propju dak li aħna ngħidu ħafna snin, li inti tkun Malti fiha valur imprezzabbli li allura ma tistax tpoġġi ċifra fuqha u li m'għandniex innegozjawha. Tqarr il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg meta kien intervistat fuq il-programm Perspettivi fuq Net Television fejn enfasizza illi li tkun Malti fiha valur imprezzabbli. U għalhekk il-Partit Nazzjonalista minn dejjem enfasizza li l-gwadan taċ-ċittadinanza Maltija għandha tkun ibbażata fuq mertu u fuq rabta ma' pajjiżna u mhux fuq transazzjoni kummerċjali. Li inti ssir ċittadin Malti ma jistax ikollu price tag. Il-price tag aħna qatt mu ser naċċettaw. Qatt ma ċċettajnieh u qatt mu ser naċċettaw. Li jkun tranzazzjoni li inti tiġib il-flus, toddabhom li fuq il-mejda u tippretendi li ssir Malti għax insinjur, dik aħna qatt ma aċċettajnieh. Bernard Gregg spjega wkoll li l-poplu Malti wawċi huwa mimli tama. Tama illi qed joffri l-Partit Nazzjonalista anka issa e kif kulħadd qed jistenna l-ħatra ta' kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista. Dan fil-waqt li jinsista li ċ-ċittadini huma nkwetati ferm fuq il-kwalità tal-ħajja tal-familji tagħhom. Minn sptar illi mhux jiflaħ għal aktar żieda fil-popolazzjoni sa infrastruttura ta' dranaġġ illi qed tikkollassa. Id-dranaġġ fil-baħar kemm kienu merewni meta kont l-ewwel wieħed li bdejn nitkellem fuq ir-rimi ta' dranaġġ fil-ibħra Maltin. Kon nitkellem fuq il-mellieħa, anke konna nitkellmu fuq ix-xara, fuq ix-xajra, tajjeb u postijiet oħra fejn il-gvern qiegħed jarmi kuljum id-dranaġġ fil-baħar jgħidilna għax inqabbad issa bil-filmati għax kien hemm ħsara fil-pajpijiet. Meta dan ilu għaddej issa is-snin u għaliex qed isir da. Għax-il-gvern ma investiex f'aktar impjanti ta' dranaġġ. Imma żied il-popolazzjoni mhux il-loġika tgħidlek illi jekk qabel dawn l-impjanti kienu qegħdin iservu immessa żitt il-popolazzjoni u ma żiedx impjanti dawn mhux qegħdin iservu. U indirizza wkoll il-kriżi li l-pajjiż qed jaffaċċja bil-provvista tal-elettriku, kriżi illi ilha għaddejja l-numru ta' snin u li l-Gvern Laburista qed jagħżel illi jibqa' ma jindirizzax. Dan huwa gvern papjan. Inutli jkollu l-viżjoni 2050 u l-viżjoni 2035. Illum, dak li suppost illum dal-pajjiż qiegħed ikollu biex jimxi tajjeb il-poplu Malti, suppost ħaseb għalih 10 sin ilu, suppost ħaseb għalih 5 sin ilu. Dan fil-waqt li jiddikjara li meta l-Partit Nazzjonalista kien fil-Gvern dejjem kellu pjan fit-tul. Hija differenza tal-Partit Nazzjonalista. Illi kien dejjem il-partit u hu il-partit u se jibqa' jkun il-partit illi jippjana, illi jaħseb, illi jħares il-qoddim. Intant Bernard Gregg sellem ukoll li Tarentini Spiteri de Bono, ir-raġel tal-President ta' Malta, Miriam Spiteri de Bono, illi ddiskriva bħala raġel umli u awtentiku.